li ħaduhom għall-mewt miegħu fuq is-salib. Meta waslu fil-post jgħidulu l-qorrija salbuhom hemm lilu u lil-ħatja, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Innotaw ukoll l-istil oriġinali hawnhekk ma nsibux il-bandalori tas-seba' kelmiet. Huwa l-unika lokal illi propju jippreżentanna s-seba' kelmiet b'dan il-mod parċmina bl-iskrizzjoni ta' dawn il-kelmiet u propju simbolizmu wkoll għaliex wara kollox Sidna Ġesu Kristu għal dawn il-kelmiet meta hu kien bideh miftuħa imsammar mas-salib. Konna qegħdin naraw l-istatwa tal-Veronika illi ħarġet u kif qal tajjeb Aaron l-idejn u s-saqajta din l-istatwa huma xogħol fil-kartapesta ta' Wistin Camilleri Cauchi. Il-Kavaller Wistin Camilleri Cauchi li twieled fis-sena 1885 hawnhekk fil-Belt Victoria u studja l-pittura taħt diversi artisti rinomati fosthom Pezzardi u Koppa. U tħarreġ fl-Iskola tal-Arti tal-Gvern fil-Belt Valletta Malta u fl-Akkademja di San Luca f'Ruma. Nsibu ħafna xogħlijiet tiegħu mxerda kemm fil-Gżejjer Maltin kif ukoll barra minn xutna. Camilleri wettaq diversi xogħlijiet fid-disinn, skultura tal-ġebla, xogħol fil-konkrit u t-tafal, waqt li għamel għadd kbir ta' statwi tal-kartapesta. Fost ix-xogħlijiet li għandu nsibu fix-Xewkija Wistin insibu l-istatwa ta' San Juan Battista tal-parroċċa tal-istess lokalità li żżanżnet tal-festa tal-1912. Wistin kien president u xenografu tal-kumpanija teatrali La Forza dell'Unjoni li kienet teżisti fil-Belt Victoria bejn is-snin 1920 1930. Min ġewwa l-Bażilika nistgħu naraw l-aħħar preparamenti sabiex tintrefa' għall-ewwel darba il-vara l-kbira sabiex ukoll minn hawn ftit ħin ieħor propju l-banda tas-Soċjetà Flarmonika La Stella, il-banda tal-lokal tieħu posta propju quddiem il-vara l-kbira jiddomina għal darba oħra iskiet perfett il-pellegrini li ġew sabiex jassistu għal ħruġ ta' din il-purċissjoni wieħed jista' jammira is-sempliċità u żbuħija li fiha din il-purċissjoni fil-waqt li rrid nirrimarka wkoll dawn il-filmati sbieħ li qegħdin jaslulna permezz tal-kru tagħna, l-kru ta' Wan, rrid ukoll inrod ħajr lill-kru qegħdin naraw diversi filmati mill-ajru lill-kru tim ta' Sebio Aquilina, artist u flimkien mat-tim tiegħu wkoll kemm f'dik li hija fotografija kif ukoll videografija fil-qasam tal-festi tradizzjonali Maltin. Aktar qabel konna din naraw ukoll il-filmati li jaslunna minn ġewwa l-Knisja, bażilika tant sabiħa fi pjazza tant sabiħa, pjazza li kważi kważi tħossu kied ġo teatru tara l-vari ħirġin waħda wara l-oħra l-atmosfera, l-ambjent tad-dawl li hawn iskiet perfett illi jikkontrasta wkoll dak l-atmosfera u l-ambjent illi normalment ikun hawn matul ix-xahar ta' Lulju. Allura qiegħed nirreferi għal festa illi ssir dedikata lil San George u propju qegħdin naraw fil-mazza tant sabiħ it-tribuna fuq wara tal-vara l-kbira bl-artal ukoll l-artal maġġur hija waħda wkoll mill-knejjes rikki u knejjes sbieħ li nsibu fil-gżira ta' Tliet Għoljiet fil-gżira ta' Għawdex. U waqt li ninsabu fil-ġimgħa għażiża lejna l-insara l-ġimgħa mqazza l-aktar ġimgħa importanti fl-istorja tas-salvazzjoni tagħna. ċertament ukoll niftakru fl-Evanġelu ta' San Ġwan fejn jirrakkonta l-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu differenti mill-Evanġelisti l-oħra għax jurina kif Ġesu wara li aċċetta minn idejn il-Missier dak kollu li kellu jgħaddi minnu rebaħ fuq kull sitwazzjoni u fuq kulħadd. Sa fuq is-salib Ġesu huwa sultan li rebaħ id-dnub u l-mewt u anke d-dinja. San Ġwan jurina kif meta ntrefal fuq mill-art Ġesu ġibet lejh lil kulħadd. Jekk inżommu l-ħarsa tagħna fuq Kristu imsallab nintlew bil-qawwa u bil-kuraġġ u ma nibżgħux nuru li aħna tiegħu. Ma nibqgħux dixxibli moħbija tiegħu, imma noħorġu fl-imħabba u l-karità
mal-ġisem ta' Kristu li huwa il-bniedem li qed ibati llum. U propju quddiem il-ġbija tal-Vara l-Kbira quddiem dal-kurċifiss storiku opra ta' Pietro Paolo Zoppardi illi kienet nistgħu ngħidu hekk grazzi għal din l-opra dan għax-xogħol devot meqjum fil-Bażilika Ġorġjana matul is-sena kollha, propju quddiem din ix-xbija nixtieq naqsam magħkom ukoll dina il-poeżija li ġib l-isem quddiem il-kurċifiss. Bħal kont qisni f'ħolma il-bot minn kull ħoss u paċi ġo qalbi bħal donni bdejt inħoss. Bdejt anka nitħeddel u bdejt nara ċpar. Għaddit siffa ħelwa u kollox derċar. Sibt ruħi f'nofs folla f'toroq kollha nies. Raġel demmu jċarċar bimħabba bla qis. Staqsejt mara xwejħa fejn sejrin joħduh dan. Qalbi maqsuma qaltli sejrin isalbuh. Min beda jitħassru għax kien innoċenti, min beda jwassallu il-kliem insolenti. U qalbi wis intafset fis-sema rajdija, ġi anġlu qalli dar raġel blaħtija. Inroż bdejġo l-folla biex nersaq fil-qrib, kemm xtaqt imqarnejnu iġorr is-salib. Iżdu ħares lejja bħarsat onesta, xtaq li juri mħabtu mal-umanità. Min jaf jekk dik lowda kemm xtaqet tiħfif, żgur mhux pjaċir tagħha li fuq u tistrieħ. Trab li demmu xorob kemm ħaż dak il-ħin, min kollox taq jagħmel u jsir bħal debfin. Min jaf dawk il-frosti li bihom sawtuh, kemm xtaqu imilu u qima jagħtuh. Il-bżieq li besqulu kemm xtaq idewwieħ, il-ġrieħi fejqulu biex mistrieħ ftit jagħtih. Il-kliem ta' stmerrija li ilu għajruh bih, xtaq kinana tanġli u glorja jagħtih. Kuruna minn xitla li nibtet mill-art, ix-xewk li għamlet kemm xtaqet kien ward. L-imsiemer li nifdu idejh u rijlejh, żgur xtaqu idubu u ma jersqux lejh. U l-martell intuża kien jaf li b'daħtija, xtaq li jsir tat-tafal ħajjeħlislu tbatija. Sponza ħarres qulu, x'kienu joxrob ried, kemm xtaqet titfarrak u taqa' rmiet. Ma' konċert smajt sewwa x'kien qiegħed jgħidilhom, possibbli dal-bniedem kien qiegħed jaħfrilhom. Kemm xtaqt li stajt ngħinu, xtaqt nitla' ftit ħdejh, iżdu mejjer rasu għala għajnejh. U faqqat sajjetta bis-sema tikrieħ, ix-xitaq lil niżlet bħal donnu tibkieħ. Nisluh tawħ lil-mara, imsejkna dik ommu li bdiet rossu magħha f'ħoġora iżommu. U qalba intafset x'kien ġew biex joħduh, kefnuh f'leżar abjad u f'qabar daħluh. Hekk din il-passjoni li kont rajt ċara, issa kienet ebed u xejn ma stajt nara. U bħażda ninduna li kont mitlu fiss, waħdi f'nofs kappella quddiem kurċifiss. Se nkunu qegħdin naraw il-Vara l-Kbira. Il-Vara l-Kbira, il-kurċifiss illi sar fis-sena 1848 u huwa kopolavur fl-injam ta' Pietro Paolo Zoppardi. Naraw ukoll ekku id-diadema li hija ta' deb mastizz fil-waqt illi qegħdin narawha issa ir-ras hija saqajja propju ras saqajja u jdej il-Madonna ġew skolpiti fl-injam minn Pietro Paolo Zoppardi wkoll lejn nofs is-seklu 19. Flimkien mal-korp li hu magħmul minn ixkejjer u tiben. Mill-1919 sas-sena l-oħra kienet għadha tintuża ras li kien ħadem Wistin Camilleri fil-Kartapesta. Il-Madonna qegħdin narawha wkoll imlibsa bi ħwejjeġ tal-bellus u l-Maddalena saret fis-sena 1919 u hija xogħol ukoll fil-Kartapesta ta' Wistin Camilleri. Titlibbes ħwejjeġ tal-bellus b'bordura wkoll tad-deb. Din id-darba il-personaġġ ukoll ta' San Ġwan naraw aktar il-qoddim saqaħ u jdeħ li ġew skolpiti fl-injam minn Pietro Paolo Zoppardi lejn nofs is-seklu 19 flimkien ukoll mal-korp li huwa magħmul minn xkejjer u tiben. Mill-1919
1879 sas-sena l-oħra kienet għadha wkoll tintuża ras li kien ħadem fil-kartapesta Karlu Darmanin u San Ġwan l-istess bħalma huma il-personaġġi u l-figuri l-oħra jitlibbes ħwejjeġ tal-bellus kif ukoll glalen tad-deb. Semmejna f'din l-istatwa l-Mastru Pietru Paolo Zoppardi li ħadem ħafna f'din il-vara li ser nkunu qegħdin naraw. Pietru Paolo Zoppardi li twieled fil-Belt Valletta fl-20 ta' April tas-sena 1791. Huwa kien it-tielet wild ta' Antonio Zoppardi u Marija Mwilda Camilleri. Ġie magħmed fil-Knisja ta' San Pawl Nawfragu l-Belt Valletta fejn tawh l-ismijiet ta' Salvatore, Giuseppe, Petrus, Paulus u Ġeremaja. Imma bdew isejħulu Pietru Pawl. Missieru Antonio kien minn Bormla u ommu kienet mill-Furjana u żewġu fil-Knisja ta' San Publiu l-Furjana li kienet tagħmel parti mill-parroċċja ta' San Pawl tal-Belt. Wara żwieġ tagħhom il-familja Zoppardi marret toqgħod Bormla. Ftit nafu fuq it-tfulija ta' Pietru Pawl u attenda l-iskola sekondarja u jekk wieħed jikkunsidra dawk iż-żminijiet, Pietru Pawl kien jaf jikteb u jaqra. U żgur li sa minn dejjem wara l-ħila l-arti. Ta' 17-il sena tilef lill-missieru u sa minn dik l-età tenera kien diġà beda juri x-xewqa li fil-futur isir skultur. Pietru Pawl iżżewweġ lil Giovanna Rosa Camilleri minn Bormla fil-Knisja tal-Kunċizzjoni ta' Bormla fil-25 ta' Ottubru tas-sena 1817 u hemm fetaħ il-bottega tiegħu. Minn dan iż-żwieġ kellhom 6 ulied li minnhom għexu biss 3. Dawn kienu Salvatore li twieled fl-1124, Maria Concetta li twildet fl-1126 u Giuseppe li twieled fl-1130. Martu Giovanna Rosa mietet fit-22 ta' Diċembru tal-1833 waqt li kienet twellet tarbija fl-età żagħżugħa ta' 37 sena. Pietru Pawl ma setax ikompli jrabbi 3 ulied żgħar waħdu li kien ta' bejn 9 u 3 snin. Għalhekk iżżewweġ lil Antonja għat-tard fil-5 ta' Mejju tal-1136 fil-Knisja ta' Porto Salvo fil-Belt Valletta. Minn dan iż-żwieġ ma kellux tfal. Fl-1857 Pietru Pawl Zoppardi mar jgħix il-Belt Valletta fid-dar numru 7 Strada Ponente fejn nhar 13 ta' Frar 1164 tilef ukoll li t-tieni mara tiegħu li ġiet midfuna fil-Knisja ta' Ġiesu il-Belt Valletta. Kien allif ta' Mariano Ġerada, magħruf ukoll bħala il-Marjani. Mariano ġab din is-sena minn Valencia fi Spanja meta kien għadu żagħżugħ. Valencia Mariano kien student ta' José Esteve Bonet. Pietru Pawl Zoppardi kien membru fl-Akkademja Corpo del Bell'Arte di Disegno minn pubblikazzjonijiet ta' Kastanja. Pietru Pawl msemmi li kien kull skultur għar-re Ferdinando II ta' Spanja. Dan juri li Pietru Pawl kien kiseb fama artistika kbira u allura skultur artist ta' kalibru kbir. Għalkemm Pietru Pawl kien bniedem ħawtil u bieżel, kien umli u ma tantx kien iħobb jidher. Skont l-istess storiku, ġifieri nalludu għal Kastanja, Pietru Pawl beda l-karriera tiegħu jiskolpixxi puleni għall-iġfla. Kien jiskolpixxi wkoll fil-Ġebla Maltija. Il-biċċa l-kbira tal-istatwi li skolpa u sebaħ Pietru Pawl kienu fuq disin tiegħu stess u l-akbar numru ta' statwi tiegħu insibuhom skolpiti fl-injam. Aktar qabel u perswas li minn hawn ftit ħin ieħor jerġa' jtina inkwadrazzjoni d-direttur ta' din ix-xandira. Stajna naraw id-dettall mill-isbaħ tal-wiċċ ta' Marija, il-wiċċ tal-Madonna li nsibu f'din il-vara tant sabiħa kif qegħdin naraw propju bħalissa. Il-vara l-kbira bid-dettall tas-sejf li nifet il-qalb ta' Marija. U waqt li qed naraw ukoll il-Kristu msallab, ċertament li Kristu ma fataħx biss idejh illi għaliex samrulu idejh mas-salib, imma fl-istess ħin huwa bidejh miftuħa biex jistedilna, jgħidilna